Kajetan Poznanski, il-Pollak arrestat Malta u estradit lejn il-Polonja minħabba akkużi ta' qtil wieġeb ħati meta interrogat. Skont l-uffiċċju ta' prosekuzzjoni fil-Polonja, ir-raġel ta' 27 sena ma rridx ikun assistit minn avukat. Jirriżulta li dak li qal Poznanski, akkużat bil-qtil ta' għalliema tat-Taljan, jikkorrispondi mal-evidenza miġbura mill-investigaturi. Il-prosekuzzjoni qalet li filwaqt li l-investigazzjoni tinsab għaddejja, dak li qal Poznanski ma jistax ikun żvelat. Għalkemm Poznanski rrifjuta li juża s-servizz ta' avukat x'aktar jinħatar avukat pubbliku biex jiddifendih, dan għax il-liġi titlob dan jekk hemm il-darba l-akkużat ikun minuri, trux jew għami jew jekk hemm dubju dwar is-saħħa mentali tiegħu. Fil-fatt l-akkużat se jkun għaddej minn numru ta' testijiet psikjatriċi. Ir-raġel ma jnatax il-ħelsien mill-arrest minħabba l-biża' li jerġa' jaħrab, filwaqt li bl-akkużi li għandu qudiemu jista' jeħel sa' għomru l-ħabs.